Twildet forza nazzjonali, forza tal-poplu, forza Maltija. Għandi fiduċja li din il-forza se tagħti lill-poplu Malti il-pajjiż li jixraqlu. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza d-dimostrazzjoni nazzjonali fil-Belt Valletta li għaliha attendew eluf ta' persuni. Illum Twildet forza nazzjonali. Illum Twildet forza tal-poplu, forza Maltija u jiena għandi fiduċja kbira illi din il-forza nazzjonali se terġa' tagħti lill-poplu Malti u għawċi tassew pajjiż illi jixraqlu. Simon Busuttil għamel appell ċar lill-Prim Ministru biex fġieħ is-sewwa jitlaq issa biex ma ssirx aktar ħsara lil pajjiżna. U għalhekk illi aħna qegħdin hawn biex lill-Prim Ministru ngħidulu fġieħ is-sewwa, fġieħ l-interess nazzjonali, fġieħ pajjiżna, fġieħ il-poplu Malti, itlaq issa! Tibqax tagħmel ħsara lil pajjiż ma' kull ġurnata illi tibqa' f'postok tkun qiegħed tagħmel ħsara akbar lil pajjiżna, tniżżilx lil pajjiżna miegħek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella wkoll il-President ta' Malta li għandha l-awtorità morali biex tgħid lill-Prim Ministru jitlaq mill-kariga tiegħu fġieħ l-interess nazzjonali. Indur l-ewwel nett b'responsabbiltà lejn il-President tar-Repubblika. Persuna li aħna llum qegħdin niltaqgħu quddiem il-palazz tagħha. Persuna li hija magħrufa u maħbuba għall-onestà tagħha, għalkemm tħoss il-polz tal-poplu. U ngħidilha, jiena naf illi inti m'għandekx is-seta legali li tneħħi lill-Prim Ministru, imma President, inti għandek l-awtorità morali illi tgħidlu bħalna itlaq issa fġieħ l-interess nazzjonali. Simon Busuttil appella wkoll id-deputati Laburisti biex ineħħu lil Muscat qabel ma jkun tard wisq. Appell ċar ukoll għall-imsieħba soċjali biex jiddefendu l-pajjiżna u l-medja indipendenti biex tibqa' toħroġ il-verità. Simon Busuttil saħaq li l-provi kollha jinsabu fl-aġir ta' Joseph Muscat minn meta nfetħu 3 kumpaniji fil-Panama sal-mument li fih sar magħruf li l-mara ta' Joseph Muscat hija s-sit tal-kumpanija E-Grant. Bl-ewwel reazzjoni ta' Joseph Muscat tkun dik li ma jridx jagħmel inkjesta bl-iskuża li ma jridx jagħmel ħsara lil pajjiżna. Kif talbuh jekk hux ser jagħmel inkjesta, l-ewwel tweġiba tiegħu kienet ma tarax ma nagħmilx inkjesta. Inkella nagħmel ħsara lis-settur tas-servizzi finanzjarji. Prim Ministru, ma ġbajtx tagħmel ħsara lis-settur tas-servizzi finanzjarji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li kien biss wara li tneħħew il-provi li l-Prim Ministru ordna inkjesta. Dan kollu illi l-Prim Ministru wara li nħasslu l-provi, wara li tħassru l-provi, wara li tneħħew il-provi illi ġi l-Prim Ministru frisk u ordna inkjesta u issa jippretendi il-provi minn għandna. U għandna ngħidulu, Prim Ministru, il-provi qegħdin fl-imġiba tiegħek, mhux biss fl-aħħar jiem, mhux biss fl-aħħar sena, imma kemmilek li ħadd il-ħatra tiegħek bħala Prim Ministru ta' pajjiżna. U dim dan kollu, il-weda ċara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li jekk jingħata l-fiduċja ingħadda fis-sistema politika darba l dejjem. Jiena nwiegħat illi jekk il-poplu Malti joġbu jagħtini il-fiduċja tiegħu biex immexxi dan il-pajjiż. Jiena din il-fiduċja inrodda lura
billi nagħti lil poplu Malti gvern illi ser innaddaf is-sistema politika f'pajjiżna darba għal dejjem. Jiena nwiegħat illi nordna investigazzjoni indipendenti immedjatament wara l-ġurament tal-ħatra tiegħi bħala Prim Ministru sabiex jinvestiga l-iskandlu enormi li qegħdin niffaċċjaw u kull każ ta' korruzzjoni ieħor illi għandna. U li jiena nwiegħat fuq kollox ġustizzja f'pajjiżna ma' kull min qiegħed ibati isofri inġustizzja u ħaqq ma' kull min qiegħed jikser il-liġi u mal-kriminali illi qegħdin minn għalihom illi jridu jibqgħu imexxu dan il-pajjiż. Claire Mifsud għal Net News.